Temperatura, umidità u dawl, il-kwalità tal-ilma u l-irrigazzjoni. Dawn huma wħud mill-fatturi f'xi waqtiet imprevedibbli li huma kruċjali biex jissalvagwardjaw is-sostenibilità tas-serer. James Gadd, gradwat frisk fl-inġinerija, ħoloq sistema teknoloġika innovattiva li għandha l-kapaċità li twettaq monitoraġġ kontinwu b'mobile app bil-għan is-saħħa l-effiċjenza u sostenibilità tas-serer. Spjega li kontrolli kruċjali jkopru l-osservazzjoni u regolazzjoni tat-temperatura u l-umidità, il-livelli tad-dawl, l-irrigazzjoni u l-livelli tal-ilma fil-ħamrija. Għalli b'teħid ta' immaġini li jintebħu b'organi u sustanzi li jkunu qegħdin jipperikolaw is-serra, is-sistema għandha kapaċità li fil-pront, għabbażi ta' analiżi preventiva, tibgħat alert lill-lab dak il-ħin stess. Dik l-ispirazzjoni li kelli ta' serra stajt nagħmilha realtà, stajt nagħmilha f'sistema waħda kif tista' tara ġo kaxxa li hija prattika ġo serra f'Malta u Għawdex. Ħalli tilqa' kontra l-elementi, taqbad mal-internet. James wettaq riċerka f'serra Xewkija Għawdex fejn stareġ diversi fatturi għal diversi xhur. Jispjega li ta' importanza li l-korrezzjonijiet li jistgħu jsiru dak il-ħin biex jikkumpensaw għal mod kif is-sistema tkun qed tintegra ma' sorsi ta' enerġija, inkluż dik ġenerata minn sorsi alternattivi bħal panelli tax-xemx għal pompi tal-irrigazzjoni u apparat ieħor li jippromovi prattiċi sostenibbli u effiċjenza fl-enerġija. Jgħidulhom microcontrollers u huma computers żgħar li jistgħu jaqbdu ma' ħafna sensors u moturi biex jagħmlu ħafna użi. Il-vantaġġ tagħhom huma li huma żgħar huma kompatibbli ma' ħafna affarijiet u li jeħlu ftit dawl. Jiġifieri dawl jistgħu faċilment ikomplu għaddejjin fuq il-sistemi ta' batteries, jiġifieri meta jkunu f'postijiet ta' serer. Jispjega li l-vantaġġi ta' din is-sistema l-smart farming iwasslu biex bi frazzjoni tal-ispejjeż ikun hemm titjib fil-kwantità u fil-kwalità ta' xtilu l-pjanti, filwaqt li tnaqqas in-neċessità għal xogħol żejjed u l-ħela ta' riżorsi imprezzabbli bħall-ilma, l-enerġija u fertilizzanti. B'dan il-mod qal il-bdiewa għandhom opportunità li jipperfezzjonaw l-operazzjonijiet u li jimmassimizzaw il-profitti.